Lenno Jacob ta' 13-il sena ilhom mitwelid bil-kundizzjoni rari Zellweger syndrome li kawża tagħha għandhom bosta sfidi fiżiċi u neuroloġiċi. Iżda, meta tara lil dawn it-tewmin li jħobbu ħafna lil xulxin, tispikka wisq id-bissima tagħhom. Issa li twalu u kibru għandhom diffikultà kbira biex jimxu sew. L-om Alison qalet li quddiem in-nies turi wiċċ li kollox sejjer sew, imma f'qalba hemm storja oħra. Nħossni bnidma minn barra kollha kuluri, minn ġewwa sewda. Imma jien ma nurjomx in-nies nibqa' għaddejja x'inkellek nintefa' jien jintefa' kollox. Il-missier Brian Gallia li huwa atleta qal li l-ħajja tik ħafna daqqiet u tmekek mal-art. Iżda fil-maratona f'Malta u f'Għawdex se juri reżiljenza u determinazzjoni għax se jimxi ħafi. Li nagħmilha ħafi mhux mhux pjaċir tiegħi li jiena nirfessi ġebla u tbenġlit li saqajja u ntefħet li saqajja u xi tingiża u xi l-uġieħ qatt mhu sabiħ, imma l-uġieħ qed hemm. Hija xi ħaġa li ħafna nies iġorru. Jien u l-mara qed nippruvaw li minn ġo dak il-uġieħ, minn ġo dak ix-xewk toħroġ il-fjura. Minkejja li għalissa m'hemm ebda kura, il-ġenituri qed jagħmlu minn kollox bit-tama li bir-riċerka itejbu l-kundizzjoni ta' Len u Jacob. Morna l-Italja, inaqdu l-Italja ma' Malta u l-istobba u l-ispeċjalisti qed ikomplu ifittxu biex jaraw eżatt minn fejn ġejjin biex naraw aħjar fejn sejrin. Minkejja li l-ħajja ta' dawn il-ġenituri hija qiebsa sa miżbieħ tagħha jgħidu li kif jaraw wiċċuliedhom jagħmlu kuraġġ għal ġurnata oħra. Jiġifieri biex xi ħadd jidħak xi ħadd trid ibati. U jien nażel li I embrace pain, jiġifieri napprezza l-uġieħ biex wara kollox nara dik id-daħka fuq wiċċuliedi. Il-maratona għal Lenno Jacob se ssir il-ħadd 5 Ottubru. Bil-maratona tibda bil-Mosta sal-Marfa hawn sa Kemmuna u Soħondo Għawdex u wara ġirja sa Tapinu. Aktar dettalji fuq il-paġna ta' Facebook Len and Jacob Wellness Fund.